It-trust rating ta' Roberta Bela baqa' wieħed b'saħħtu ħafna. b'46.9% tal-Maltin jgħidu li għandhom fiduċja fil-Prim Ministru attwali biex imexxi il-pajjiż il quddiem. Id-differenza bejn iż-żewġ mexxejja hi ta' 28.8% bil-kap tal-Oppożizzjoni jibqa' sejjer mill-ħażin għall-agħar u jikseb biss il-fiduċja ta' 18.1% ta' dawk li wieġbu l-istħarriġ tal-Malta Today. Dan ir-rating hu konsistenti ma' dak li l-Prim Ministru ilu jikseb f'dawn l-aħħar snin. Fir-rapportaġġ tagħha l-Malta Today stess tinnota li dan hu rating b'saħħtu. Fil-fatt wieħed irid jinnota li dan it-trust rating huwa saħansitra ogħla minn dak li l-Malta Today kienet qed tagħti lill-Prim Ministru qabel l-elezzjoni ta' Marzu fl-eqel ta' kampanja elettorali. Eventwalment Roberta Bela ingħata l-ikbar mandat biex imexxi l-pajjiż. Fil-fatt anke fejn jitlu l-partiti il-Malta Today qed tagħti l-istess riżultati tal-istħarriġ ta' qabel l-elezzjoni. Skont l-istħarriġ tal-Malta Today, Roberta Bela gawdi iktar fiduċja fost l-etajiet kollha u fir-reġjuni kollha tal-pajjiż. Intant b'rabta mal-partiti il-Malta Today tajt li bħalissa hemm apatija għalkemm il-Partit Laburista jgawdi minn vantaġġ ta' kważi 20%, tant li t-titlu tal-Partit Nazzjonalista jgħid li PN suffers most.